mhux l-exercise li tagħmel fl-istudio, jew fil-gym, jew fit-triq biss jott. Kwalunkwe moviment li tagħmel, bħal sempliċiment inti pereżempju jekk tnaddaf id-dar, jekk pereżempju inti iġġor ix-xirja, dak kollu jgħod bħala exercise. Hemm min jgħidli imma dak mhux strapazz li nitlat taraġġ pereżempju. Strapazz, jekk nistgħu ngħidulu hekk, jekk inti jkollok xi problema, bħal pereżempju, jekk it-tabib tiegħek, il-fiżjoterapist tiegħek tgħidlek isma' pereżempju, titbaxxix ħafna, jew titlax taraġġ, u inti titilgħu xorta, dak huwa strapazz u qed tagħmel ħsara. Però jekk inti m'għandekx kundizzjonijiet li minħabba fihom ma tistax tagħmel xi moviment, mela dak il-moviment u x'inhu ħajjejnek. Mela aħseb naqra inti, kif tista' forsi b'mod indirett tibda tiċċaqlaq iktar. Bħal ngħidu aħna ħantikom ftit it-tips jiena illi flok ma toqgħod iċċempel fuq il-mobile bil-qiegħda, inti u titkellem oqgħod dur pereżempju ma' fejn taħdem, jew mad-dar. Il-fatt li inti qiegħda tiċċaqlaq ħafna aħjar. Mhux għal ġismek biss, għax qed taħraq xi ftit kaloriji, imma l-moħħok ukoll għal dik miskina l-patata li jaf kemm tkun ilek bil-qiegħda, allura overall iwa ħajamlek iktar ġid milli kieku toqgħod bil-qiegħda. Pereżempju jekk inti ġġor ix-xirja tiegħek, dak huwa exercise tajjeb ħafna, illi inti għall-parti li mixja qed tiġġor anke weight miegħek, allura il-mixja qed tagħmel aktar diffiċli, allura ħadd tagħtik iktar riżultati. Jekk dik l-istess xirja titla' biha t-taraġġ. Again, it-taraġġ huwa diġà daqsxejn challenging minnu, aħseb għajek titla bix-xirja. Il-fatt li inti forsi flok ma tuża dishwasher, tixxotta jew taħsel idejk, taħsel il-platti bidejk. Mela, hemm min jgħidli wkoll imma isma' ħej, mat mhux aħjar jiena dak in-naqra ħin li għandi. Jekk għandi d-dishwasher, nuża lilha, ħalli nikkrea naqra ħin għal affarijiet oħra, hemmhekk naqbel magħkom. Għax wara kollox l-aqwa tip ta' exercise l-iktar li ħajkun ta' benefiċċju huwa dak l-exercise li ħatamlu f'ambjent ta' familja, f'ambjent ta' nies bħalek, tajjeb illi għandhom goals bħal tiegħek u diffikultajiet bħal tiegħek, u meta jkun hemm trainer jew iktar minn trainer wieħed illi mhux biss qed jgħidlek jew tgħidlek kif tagħmilhom, imma qed jgħidlek eżatt x'tagħmel u x'ma tagħmilx. Allura iva jekk bid-dishwasher tista' tifranka l-ħin biex dak il-ħin iżommu għall-exercise hemmhekk ngħidlek go ahead. Il-bqija ngħidlek iċċaqlaq għax ħajjajnek dejjem. Iltaqgħu.